F'dawn is-siltiet li għandna kif snajma mid-djarju ta' Santa Faustina għaw ftit temi jekk li ta' min wieħed jirrifletti daqsxejn dwarhom. L-ewwel tema li nixtieq nirrifletti dwarha fid-dawl ta' dan id-djarju ta' Santa Faustina ċertament hija l-ħnina Talla mhux biss għax hija tema biex ngħidu hekk il-qofol tad-djarju u tal-esperjenza mistika ta' Santa Faustina ma nkalix propju fis-siltiet li għandna kif qrajna għandna referenza speċifika għall-ħnina Talla u frabta anka ma' devozzjoni tal-kurunella ta' ħnina divina u iġbija ta' ħnina divina kif murija lil Santa Faustina, mela mhix sempliċement il-ħnina Talla ġenerali kif insibuha fl-iskrittura fil-kelma Talla, imma kif il-mulej jirfakkarna, jurjienna mill-ġdid fi żminijietna permezz ta' Santa Faustina. U hawnhekk jidħol anke l-valur esistijej ta' dawn id-deritt ta' Ġesu, kif huma d-deritt ta' Ġesu ta' Marija. Ir-rivelazzjonijiet privati eżistijej ma jżidu xejn ma' dak li aħna fil-Vanġelu, imma juruna l-Vanġelu fiċ-ċirkustanzi konkreti tal-ħajja tagħna, tal-mumenti tal-Knisja li tkun għaddejja minnhom u d-dinja dak li tkun għaddejja minnu. Juruna ir-relevanza tal-Vanġelu għalhekk huma profezzija. U hawnhekk il-ħnina Talla eżistijej issir profezzija fil-ħajja ta' Santa Faustina għaliex issir messaġġ jew aħjar fi kliem Ġesu nnifsu meta qalilha hija sinjal għaż-żminijiet tal-aħħar. X'qed jitkellem hawnhekk Ġesu eżistijej ma' dil-qaddisa? Hija l-ħnina tiegħu li tiġi qabel il-ġudizzju tiegħu. Nistgħu napplikawha fuq il-livell personali eżistijej li aħna xi darba trid ngħaddu mill-ġudizzju. Bħalissa mhu żmien il-ġudizzju huwa żmien il-ħniena fil-ħajja tagħna. Però anke bħala Knisja, bħala poplu, bħala dinja, bħala l-ġens wieħed eżistijej, aħna dan huwa żmien nduru lejn il-mulej biex ikollu ħniena minna biex nindmu mid-nubit tagħna għaliex wara se jkun hemm il-ġudizzju tiegħu. Jiena nħobb ngħid mhuwiex vera li ma' Ġesu dejjem għandek ċans. Li huwa vera li ma' Ġesu għandek ħafna ċansis, imma jiġi l-mument meta dawk jispiċċaw li huma mill-mowt il-qudiem. Ejjew eżisti għallek inkunu konxju u nagħtu widen nużaw dan iż-żmien bħala żmien ta' ħniena fil-ħajja tagħna. Faustina naqraw li kellha esperjenza partikolari meta f'daqqa waħda l-mulej tad-dawl li tara fil-miżerja tagħha. Però Faustina ma tinqafilx fil-miżerja tagħha, ma jkollha mill-ewwel rikors għal ħniena infinita ta' Alla fil-ħajja tagħha. U naħseb dan huwa messaġġ ta' tama qawwi eżistijej, tama qawwija fi żminijietna li anke meta nintaqgħu mad-dnub tagħna, meta nsibu lil nfusna tant fraġli dgħajfin b'mod personali fil-komunità nisranija, b'mod ċivili, b'mod soċjali, ejjew ma naqtawx qalbna, ma naħsbux li spiċċa kollox, ma naħsbux li m'hemmx tama lina, ejjew nirrikorru lejn il-ħniena verament ta' Alla li qiegħda hemmhekk għalina kif kienet għal Santa Faustina. Aspettu sabiħ eżistijej ma' dil-ħniena, mal-miżerja u l-ħniena li qed esperjenza hija sens tandima li Faustina tindem propju tagħmilha ċara minħabba li maħabba. Tindem minħabba li maħabba. Meta hija tifhem kemm il-mulej ħabba lura jiddispjaċiha mid-dnub tagħha. U hawnhekk ma nistgħux ma nagħmlux mistoqsija lil nfusna aħna li qegħdin nisimgħu dawn il-ġrajiet ta' Santa Faustina. Aħna x'inhu dak li wassalna l-indiema fil-ħajja tagħna? Aħna jiddispjaċina li għamilna xi ħaġa ħażina, jew jiddispjaċina illi nqasna u offendejna l-Alla bid-dnub tagħna. Għax ħafna drabi jeżisti naħseb li aħna ngħidu għamilt ħaġa ħażina, imma ma tantx indaħluha f'qalbna jien offendejt l-Alla, jiena weġġajt il-Ġesu, jiena nqast lilu. Il-qaddisin setu jifmu li dnub iweġġa u joffendi l-qalb ta' Alla għax daħlu f'intimità ma' Alla, għax daħlu f'relazzjoni qawwija ma' Ġesu kif daħlet Santa Faustina fil-ħajja tagħha. Id-djarju tagħha huwa xhieda kontinwa tal-intimità li għaddiet bejn Ġesu u bejn Faustina. Ejjew anke aħna maħbubin tiegħi infittxu li l-indima tagħna tkun dik li ngħidula l-indima perfetta, mill-ħniena ta' Alla ngħaddu li l-imħabba vera ta' Alla. Dan il-kuntest eżistijej tal-ħniena
tal-din l-imħabba talla, Faustina tesperjenza dejjem fil-kuntest tal-Knisja, tal-komunità l-Isranija. Smajna anka l-moment meta tersaq lejn is-saċerdot spiritwali tagħha fis-sagrament tal-qrar. Faustina kienet bint il-Knisja, nista' nuża dil-espressjoni li nużawha tant tal-diversi qaddisin. U Ġesu nnifsu u hija wkoll dejjem talbuha sabiex il-Knisja tirrikonoxxi taraf dawn id-deriet li hija kellha. U fil-fatti Faustina nsibuha li titlob ħafna l-isqof. Titlob għall-isqof biex ma jdumx ma jirrikonoxxi il-kurunella tal-ħnina divina lil-mulejta u ma jħallix fuq l-iskaffa. Faustina femet il-responsabilità ħarija meta jkun hemm esperjenzi bħalma kellha hi deriet ta' Ġesu li qed iwassal għall-messaġġ huwa l-isqof li fl-aħħar mill-aħħar irid jagħti l-ġudizzju tiegħu. Però Faustina tersaq liha dina bħala membru tal-Knisja u tifhem li l-istess spiritu li qed jaħdem fiha huwa l-istess spiritu li jaħdem ukoll f'dawk li jmexxu l-Knisja mod partikolari fil-persuna tal-isqof. Però Faustina titlob għall-isqof biex l-isqof dil-ħaġa ma jħallix fuq l-iskaffa. U naħseb Faustina hawnhekk hija eżempju għalina wkoll. L-ewwel ħaġa aħna ma nagħmlu xejn mingħajr l-isqof, jiġifieri ma nagħmlu xejn mingħajr il-Knisja. Kull ma nagħmluh faqda waħda mal-isqof, faqda waħda mal-Knisja. It-tieni ħaġa importanti ħafna li aħna verament inħallu r-rajja spiritwali tagħna jmexxuna ma nitolbu għalihom illi huma jkollhom qalb miftuħa għal dak li l-Ispiritu Santu jkun qed jagħmel fil-qalb tal-poplu ta' Alla. Għalhekk eżistijej fuq l-eżempju ta' Faustina illi ħanejdu hekk batiet mal-Knisja. Ma kienx faċli għall-Knisja biex taċċetta dak li Ġesu kien qed jgħidilha, kellhom jgħaddu ħafna snin biex il-Knisja aċċettat. Imma x'baq dejjem ubidjenti lejn il-Knisja dak li Ġesu xtaq fil-fatt iseħħ, mhux fil-ħajja tagħha, mhux fil-ġenerazzjoni tagħha, imma seħħ u kien taġi tal-Knisja. L-aqda ma l-isqof tiggarantixxi li dak li jkun qed jiġri ikun verament qed jiġri għall-Knisja u kien qed jiġri mal-Knisja. U l-aħħar kumment li xtaqt nagħmel hija fuq dak li jgħidilha Ġesu il-Faustina. Meta jgħidilha sabiex tkun dejjem lesta tipprepara s-sija tal-mewt tagħha anki jekk ma tafx din meta hi. Tlaqna billi rajna kif Faustina fdat fil-ħnina, fil-imħabba tiegħu, esperjenza ta' fil-Knisja. Missa Faustina titħejj ruħha biex tintaqa' darba l dejjem mal-mulej Ġesu. Ġesu jgħidilha li din ma tafx meta jiddata il-qudiem jurija, imma jgħidilha dan hu taġġi talik Faustina li inti ma tafx għaliex biex iżżomm ruħek dejjem imħejjija. U naħseb anke di talima lina l-kol eżistijej. Aħna qed inħejju ruħna l-mewt. Qed inħejju ruħna biex niltaqgħu ma' Kristu darba l-dejjem. Jista' jkun li din l-aħħar darba li inti qed tisma' dal-programm, qed tisma' daw ir-riflessjonijiet. Għax dal-boħra tkun mitt, il-mulej jkun sejjaħlek, il-bagalji tiegħek lesti, int lesta li tiltaqa' mal-mulej Ġesu li meta jrid isejjaħlek. Jekk dan iż-żmien huwa żmien ta' ħnina, lura huwa żmien li inti tikkonverti. Bek tisar, bek tħejji ruħek, billi inti tibdel ir-rotta ta' ħajtek, tagħmel qrara tajba tersaq lejn it-qalb imqaddes. Għaliex le tħalli l-kurunella tal-ħnina divina, ġbija tal-ħnina divina li Ġesu tal Santa Faustina takkumpanjak f'din il-mixja ta' bidla u din il-mixja ta' konverżjoni li hemm bżonn isseħħ fil-ħajja tiegħek. Santa Faustina maħbubin tiegħi f'dan li qrajna llum naraw li kellha laħġ kontinu, xewqa biex ngħidu hekk ġamra taqbad bin-nar fil-qalb tagħha biex tiltaqa' ma' Ġesu biex tħobbu. Hekk Faustina hija eżempju ta' qaddisa li verament tħobb il-Kristu b'imħabba tal-ġenn. Jekk aħna nħobbu l-mulej b'dan il-mod, allura l-mewt ma tibqax tbeżżala. Għax il-mewt mhix laqa ma' stranġieri, ma jelaqa mal-maħbub. Ma dak li qalbi fitxet, ma dak li qalbi tixtieq, ma dak li qalbi trid, ma dak li qalbi ma tistax tgħaddi mingħajru. Dan kien Ġesu, Ġesu tal-ħnina, Ġesu ħanina Santa Faustina. Se jkun hekk Ġesu għalik, jalla jkun hekk u l-mulej jagħtik islam.